Kollezzjoni ta' numizmatika fil-forma ta' muniti ta' ewro inserqet minn appartament fil-Mellieħa u sal-lum din is-serqa kbira inżammet mistura mill-Pulizija. Huwa maħsub li l-kollezzjoni misruqa tammonta l-20 ta' eluf ta' ewro u hi waħda rari ħafna minħabba li tinġabar bosta snin. Din l-istorja ġiet żvelata fil-gazzetta Il-Mument. Ħalliel jew ħallilin irnexxilhom ifasslu pjan preċiż biex fin-nuqqas tar-residenti jidħlu f'dan l-appartament u minnu jisirqu din il-kollezzjoni partikolari u xi ġojellerija. Dan ifisser li l-ħalliel jew ħallilin kienu ilhom xi jiem jistudjaw il-movimenti tar-residenti f'dan l-appartament sakemm b'xi mod irnexxilhom jidħlu fl-appartament. Kolletturi ta' din it-tip ta' numizmatika jsostu li minħabba li ċerti muniti huma rari u għandhom valur sostanzjali, allura kollezzjoni bħal din li tkun ilha tinġabar ħafna snin tkun tiswa l-belli liri. Is-sit ta' din il-kollezzjoni huwa isem familjari fis-sens li hu magħruf li hu kollettur ta' numizmatika f'termini ta' muniti ewro. Min tarif li rnexxielu jikseb il-mument jirriżulta li kienu r-residenti ta' dal-appartament li ndunaw b'dak li kien ġara. Fi ftit sekondi sar magħruf fosthom li kienet għebet il-kollezzjoni li kienet tikkonsisti f'pouches trasparenti bil-muniti ewro skont il-pajjiż minn fejn ikunu oriġinaw. Il-kollezzjoni kien fiha sabiħ ħafna ta' muniti fosthom ta' one-offs prezzjużi maħruġa minn pajjiżi biex jikkommemoraw okkażjonijiet partikolari. Appena saret magħrufa din is-serqa, is-sidien informaw lill-Pulizija. Jidher li l-istarriġ tal-Pulizija qed isir bl-għajnuna wkoll ta' membri tal-forensika li mill-post tar-reat elevaw għatt oġġetti li jistgħu jgħinu fl-istarriġ. Fost l-oħrajn kien elevat nuċċali tax-xemx li ntbagħat fil-laboratorju biex minnu jittieħdu kampjuni tad-DNA. Biex hekk il-Pulizija possibilment ikollha aktar informazzjoni dwar min seta' wettaq dan ir-reat ippjanat u serju. Mhux magħruf kif il-Pulizija issa li għaddew bosta jiem minn din is-serqa baqgħu jżommu kollox mistur. Madankollu dwar l-istess każ serju kienet skata ta' inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat Monika Vella. Min-naħa tagħha l-Maġistrat tal-Assa ħatret għatta esperti biex jgħinuha fl-inkjesta, fosthom espert ta' numizmatika.